il-kunflitt ta' interess ta' Roberta Mezzola f'60 sekonda. Din hija Roberta Mezzola flimkien ma' żewġa il-Finlandiż Uko Mezzola. Uko Mezzola għandu interess qawwi fl-industrija tal-cruise liners, kemm bħala lobbyist ewlieni kif ukoll bħala viċi president għat-tieni l-akbar kumpanija fid-dinja tal-cruise liners, ir-Royal Caribbean Group. F'artiklu tas-sit tal-aħbarijiet Politico bit-titlu li jitkellem l-aktar moċċar, ġie żvelat li Mezzola ma ddikjarax dan l-interess qawwi ta' żewġa, anke għax ir-regoli approvati minnha japplikaw għal kulħadd fil-Parlament Ewropew ħlief għalija nnifisha. Dak deskritt bħala skandlu idur mal-wol li żewġ għandu biex jinfluwenza liġi ambjentali biex jufrankati l-ispejjeż il-kumpaniji tal-cruise liners. Ħareġ li wkoll ingħata privileġġ fl-istituzzjoni li oħrajn m'għandhomx. Il-każ għanqal barax ta' kritika fuq Mezzola, inkluż għadit ambjentali li qalu li fil-waqt li huma jdumu xhur jistennew għal appuntament mal-Unjoni Ewropea, ir-raġel ta' Mezzola jingħata wieħed f'inqas minn 3 kwarti li talbu u dan għal ġimgħa ta' wara. Politico nfasizzat li dik li tiftaħar bit-trasparenza u bil-governanza tajba għamlet regoli li japplikaw għal kulħadd minn barra ħalli għan nifisha.